Il-qawwa tar-Rużarju, il-Battalja ta' Kien fis-7 ta' Ottubru 1571 meta saret il-Battalja ta' Lepanto. Ir-rebħa tal-insara f'din il-battalja kontra flotta ta' imperu qawwi tagħtina l-konfidenza li jkollna bżonn f'waqtiet ta' periklu u ta' dbatija. L-istorja ta' din il-battalja tfakkarna kemm hi ħaġa sabiħa li nitolbu lill-Madonna u ngħidu r-Rużarju. Għalkemm ir-rebħa fuq il-Mislem fl-assedju l-kbir ta' Malta fl-1565 fixklet il-mixja tal-ħakma tal-Imperu Ottoman fl-Ewropa, kienet deċisiva il-Battalja ta' Lepanto, 6 snin wara l-assedju l-kbir ta' Malta. L-Ottomani kienu l-ġellieda tal-Imperu Ottoman li beda fit-Turkija madwar 800 sena ilu u rebħu ħafna pajjiżi fl-Ewropa. Il-Battalja ta' Lepanto ġrat fuq il-baħar bejn l-insara u l-Ottomani. Ix-xwieni tal-insara u tat-torok tqabdu f'taqbida ħarxa. Kien żmien meta l-Knisja Nisranija kellha qudiemha perikli kbar fl-istorja kollha tagħha minħabba gwerer twal. L-agħar gwerer kienu kontra dawk li kienu jsegwu lil Muhammad li beda r-reliġjon Musulmana. L-Ottomani kienu jattakkaw bi flotta Torka u bħala l-ewwel miri tagħhom kellhom l-Italja, l-aktar Ruma. Ħadd ma seta' jieqaf il dawn il-ġellieda u ma kienx hemm pajjiżi li setgħu jgħinu biex jiddefendu l-Ewropa tal-Mediterran. Tal-Ewropa ta' fuq ma rridux jgħinu lill-Knisja. Franza l-aktar li daħlet fil-gwerra kontra l-Ottomani. Il-pajjiżi l-oħra raw li n-newtralità il-aħjar hekk kif it-torok invadew parti kbira mill-artijiet tagħhom fil-wied tax-xmara Danubju. Spanja, Ġenova u Venezja biss kellhom ir-riżorsi biex jirreżistu, imma dawn kienu jobgħodu lil xulxin u ma jafdawx lil xulxin. Il-Battalja ta' Lepanto ġrat wara li San Piju V il-Papa kien magħżul bħala il-Papa l-ġdid. Il-Papa Piju V u dawk ta' madwaru kienu jafu li l-Ottomani resqin lejn il-Mediterran u se jieħdu artijiet fl-Ewropa ta' isfel. Il-Papa Piju V talab il-grazzja t'Alla. Ta' mexxej għaqli għamel alleanza ta' flotta ta' aktar minn 200 xini. Bil-ħila tiegħu ta' mexxej mhux biss żammhom maqudin imma konvinċihom biex jattakkaw lil-għadu li kien qed jinvadi l-Ewropa. U bħala iben ta' San Dominku kien jaf kemm jiswa li wieħed jirrikorri għand il-Madonna permezz tar-Rużarju. It-tliet ammiralli tal-flotta Nisranija kienu Don Juan, Marc Antonio Colonna u Sebastiano Vernier. L-Arċisqof tal-Messiku kellu kopja ta' xbija tal-Madonna ta' Guadalupe tal-Messiku u bata lir-re ta' Spanja Filippu II. Dan ta' lil Andrea Doria wieħed mit-tliet ammiralli tal-flotta Nisranija u żamma fil-kabina tiegħu. Meta l-Armada ħarġet u attakkat fil-għodu tas-7 ta' Ottubru 1571, l-istandard tal-Madonna ta' Guadalupe kien qed jittajjar fuq l-arblu tax-xini ta' Don Juan. Dakinhar il-preżenza tal-Madonna kienet qed tinħass permezz tar-Rużarju. Il-Papa Piju V li kien mill-Ordni Dominikana għamel dak li l-insara dejjem għamlu fi żmien ta' periklu kbir li jintefa' fi ħdan l-om setana tal-insara Marija. Il-Papa ordna lill-monasteri u l-kunventi kollha ta' Ruma iżidu t-talb tagħhom minħabba l-battalja li kienet ġejja. Organizza purċissjonijiet u għalkemm kien marid ħafna huwa ħasem f'waħda mill-purċissjonijiet.
E kif il-flotta nisranija baħret lejn dik Ottomana ġiet ċelebrata qudiesa u ntqal ir-Rużarju kuljum fuq kull bastiment. Fil-ħin tar-rebħa, il-Papa Piju V li kien mijiet ta' mil il-bogħod fil-Vatikan resaq lejn it-tieqa u b'ferħ kbir għajjad il-flotta nisranija rebħet u bid-dmugħ f'għajnejh rat ħajr lill-Alla. Dan it-talb bil-qalb għall-għajnuna wassal għal telfa kbira tal-Ottomani f'Lepanto u waqqaf il-ħakma tagħhom fil-Mediterran. Mela tajjeb li nibdew ngħidu iktar spiss ir-Rużarju u ngħiduh bil-qalb.